L-ezistenza kollox jinbidel fejn il-bniedem mal-maltem disjele mżerja li f'nofs it-taqlid qed tistenna l-waqt u l-mument li jibda l-ħbib. Mhux kull fjura tonqos mill-lewn u sbuħija għax hemm l-eruq li huma mibnija. Mhux kull fija tintilef din it-triq mitfija fuq il-verità li qatt ma tkun meddija. Mhux l-ilma biss li ġomma bdejjem ħajja lanqas iħsemx li tiddifu b'saħħa, iżda d-daw li minnek joħroġ u jiddir li jirbaħ kull del u kull keba li tiddir. Inti l-warda li qatt ma titbier, mhux id-dinja li tista' tħassar li ġier li tikxel fid-dlam għal-ħjamma f'kull dar ġu twaqqa fil-ghur ma berbax li mħabba li nġed fil-fond tal-qalb ma tbatikx mill-kassa kif ratalaj. Warda li tibqa b'saħħitha f'kull żmien, warda li ma titbilx f'kull rokna kull imkien. Għalkemm iż-żmien jgħaddi u jħalli l-marki mieħu u kull bniedem iġor fuq spalli ġil-pis tieħu, isbuħija li tqiegħ ġewwa ruħuk u moħħu huwa d-daw li serraħu li dejjem iħollok. Għal-fjura li mal-blada ħissoda hekk il-fidi mħadi eks moda, mhux mill-lussu jew ġamanti imbirka imma l-paċi li kġib magħha u xiktar. Ix li l-maqba biss li ġommok dejjem ħajja lanqas memorja li tibqa ħeġrajja, iżda d-daw li minnek joħorġ u jiddib tansaħħa li jirbaħ kull del u kull sħaba li ġib magħha. Mhux kull fjura tajla l-filli mhux tfajja, mhux kull fujqa tinti li ftit riħnet fija, aħħam eruq li huma mibnija fuq il-verità li qatt ma tkun meddija. Warda li tibqa b'saħħitha f'kull żmien, warda li ma titbilx f'kull rokna u mkien. F'dan il-ġnien temet fjura waħda li ma tafx tmien, warda li ma titbilx f'dinja ta' slim għal dejjem kull imkien.